tal-Yom Kippur, sorry, mux Yom Kippur, Rosh Hashanah, Yom Kippur dal-waqt jiġi. Rosh Hashanah, ras is-sena, il-sena tal-kalendarju ludi skont il-festi tal-mulej. Qabdu l-Bibja fidejkom u ejt waraja minn qalbek, jgħidlu Mr. Qadis, kellimni l-lum f'din il-ġurnata u l-istaġun profetiku li qed ngħixu fih. Spiritu Santu illuminani, għatini revelazzjoni, biddilni u ġeddid li femti u trasforma li ħajti biex insir nixbaħ dejjem iktar li l-ek Ġesu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Amen. Halleluja. Morru fi ktib tal-Proverbi kapitlu 28. Nilqa' fostna lejla l-udjenza tal-YouTube, Facebook u televizjoni. Lejla għal-messaġġ huwa messaġġ speċjali. Qed ngħixu fi staġun speċjali, qed ngħixu fi żminijiet speċjali u qed ngħixu fi żminijiet profetiċi. Bejn illum u għada huwa il-jum ta' Rosh Hashanah. Letteralment bil-Malti anke wkoll ngħidu aħna ras is-sena. Tfisser l-ewwel ġurnata tal-kalendarju ludi li warajha għal 10 tiem kienu jissegwu 10 tiem tal-aġeb, 10 days of awe, 10 days of miracles, expecting miracles, ovvjament, għax mhux qed ngħidu li aħna li Alla jagħmel mirakli daw l-10 tiem biss, imma huma din hija l-ġurnata li Alla il-lut jemnu li f'din il-ġurnata Alla kkrea d-dinja. The day of creation. U f'dan l-istaġun li qed ngħixu fih, ma dak kollu li għaddejjin madwarna, politikament, il-governanza, Mart, dak li qed naraw madwarna fid-dinja. Il-mulej, anke minħabba l-żmien li qed ngħixu fihom, waħda mill-affarijiet li qed jgħid hija l-mulej qed jagħmel affarijiet ġodda. Jiena nemmen li dak kollu li jseħħu jsir fid-dinja Alla dejjem ikollu l-aħħar kelma fuqha. Amen. God will always have the last word. Amen. U il-ġimgħa fl-ispirtu tiegħi il-mulej ikellimni fuq ingredient partikolari. Fil-Proverbi kapitlu 28 hemm skrittura sabiħa vers wieħed fejn tgħidlek il-ħażin jaħrab għal kemm ħadd ma jiġri warajh, naqra vers wieħed. Imma l-ġust, il-bniedem ġust, qalbini bħal il-jun. Il-qalbini, il-ġust, qalbini bħal il-jun. Ġifieri il-ġust, il-bniedem ġust, minnu l-bniedem ġust? Il-bniedem ġust kont it-tieni Korintin kapitlu 5 vers 21 u li kien ma jafx x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina biex aħna fih insiru il-ġustizzja tal-Alla fi Kristu. Il-ġust illum huwa dak li huwa l-bniedem li huwa mwieled minn ġdid. Il-Kristjan, il-bniedem tal-Alla, il-ġust. Il-bniedem ġust qalbini bl-Ingliż x'jgħid? Bold. Mhux qarajta tfisser il-veri. Issa jista' jkun tkun double bold. Araj u qalbini. Imma bold, il-kelma bold li tfisser fil-Grik, għax fil-Grik ħanaraw għallum ħafna, parasias, jew parasias, bl-Ingliż fisser frankness. Hawnhekk għandna wieħed jismu Frank, ħabib tagħna. Bluntness, blunt. Assurance, sigurezza. ħafna minnkom għandkom il-home insurance, għamil għandkom il-fire insurance. Nispera kollha minnkom għandkom il-fire insurance għalmenu. Għaw xaħat m'għandux il-fire insurance għaw? Għaw xaħat li m'għandux il-fire insurance għalli dej? M'għandekx fire insurance badel, lejla qabel titlaq make sure li kollok il-fire insurance.
Jekk inti għandek il-Ġesu Kristu għandek l-aqwa fire insurance. U għal dawk li għadhom ma jridux jafu b'Ġesu Kristu, fire is on the horizon. Mela, imma l-bnidem ġust, number one, ġust, għalbini u bħal xiex. Bħal il-jun. Bħal il-jun. Tafu xi ħadd ġust u qalbini bħal il-jum? Ġesu, il-pastor tagħkom. Imma suppost il-persuna li inti tara fil-mera kuljum. Alleluja! Nispera m'għandek xi ritratti tiegħi fuq il-mera x'bjed tara li. Imma meta tħares lejk innifsek fil-mera, int qed tħares lejn il-bniem ġust qalbini bħal il-jum. Halleluja! Grazzi mulej, grazzi Ġesu. Morru fi ktib tal-Atti tal-Apostli. Anzi, qabel ma morru hemmhekk, ħanaqraw qabel ma morru tal-Atti tal-Apostli, ħanaqraw żewġ affarijiet oħra. L-ewwel Ġwanni kapitlu 4. Waħda mill-iktar skitturi li favoriti tiegħi fil-Bibja. L-ewwel Ġwanni kapitlu 4. X'inhija li tkun qalbini, kun kuraġġuż, kun persuna ma tibżax, tkun persuna ma tibża minn xejn, ma tibżax tidħol f'sitwazzjonijiet li forsi ħadd ieħor ma jidħolx fihom. X'jagħmlek kuraġġuż qalbini, konfidenti. Il-kelma konfidenti tfisser bil-fidi, confidence, with faith. Il-bnidem li huwa konfidenti, speċjalment bħala Kristjan, tfisser huwa bniedem li jgħix fil-patt. Bniedem li jgħix fil-patt. Il-fidi tagħna minn fejn tiġi? Il-fidi tagħna tiġi mill-iljun. L-iljun tat-tribu ta' Ġuda. Li jammar fik illum. U li dal-waqt jidher fuq il-tron u ġej fuq din id-dinja. Mhux ġej baby bambin. U laqqas ġej f'maxtura. U laqqas ġej ħaruf. Ġej iljun. Ħafna drabi l-Kristjani jinsew li aħna vera ħafna drabi jirnaġixxu ta' ħrief. Però hemm drabi fejn Alla jsejħlek biex inti taġixxi tal-jun. Alleluja. Issa, ħalli ngħid din bl-Ingliż. Bl-Ingliż, il-konfidenza qalbini tfisser persuna li huwa courageous, and bold. He has boldness. Issa għodu attenti. Tħallaċ boldness ma rudeness. Ok? Per eżempju, dil-ġimgħa jiena ntqajt ma' persuna li kienet rude waqt li jiena kont bold. Hemm differenza. U waħda mill-ingredjenti tal-Knisja vera ta' Kristu huwa li tkun koraġġuż, tkun persuna bla biża, tkun persuna qalbini. Infatti, jekk inti tħares b'mod ġenerali fil-Knisja ta' madwarna llum, ħares lejn il-Knisja Kattolika pereżempju, ħares lejn il-Knisja Protestanta, Ortodossa, ħares lejn il-Knisja Evanġelika. Kemm tara minnhom li jfakkruk fil-qlubija li kellhom l-apostli? Kemm hemm minnhom li jfakkruk?
Il-problema li għandha l-Knisja b'mod ġenerali llum il-ġurnata hija di li ħafna fil-Knisja, ħafna li jissejħu Kristjani ta' kull denominazzjoni, jipprovaw ikunu politically correct meta Alla sejjaħlek biex inti tkun biblically correct. Mhux political correctness. Allura għalkemm jiena m'għandi xejn li persuna jkun diplomatiku sa ċertu punt, imma ħafna nħbew wara l-iskuża li nkun diplomatiku għax hemm il-biża li jitkellem dak li hu bil-boldness, bil-qlubija, bla biża u bil-kuraġġ. Allura ħafna nħbew wara l-iskuża ta' imma rridu nkunu diplomatiċi. Tieni skrittura li għadik. Tħallax rude, tkun pastas ma bold. Alla jrid jkun bold dejjem, rude qatt. X'inhi differenza bejn rude? Għandek eżempju. Jekk jiena ngħajrek, pereżempju noqgħod naqralek il-ħama u nibda ngħidlek intek u hekk kienet inkun rude, mhux qed ikun bold. Bold hija li inti int minn int għandek titlu tal-ima u tal-ima stat int, jiena ngħidlek bla mistħija, bla biża, bla tlaqli il-verità. Nizzi. Imma għandna ħafna mhux biss ma jafux il-verità, għandna ħafna jibżaw jgħidu il-verità. Jibżaw jgħidu l-verità. Għandna f'pajjiżna tmexxija fl-istat bħalissa li nemmen li hemm ħafna minnhom li jafu il-verità imma għandhom il-biża tal-profeti folots li hemm madwarhom bħal ma kellu is-sultan ġewwa Pafos fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 13 fejn kellu profeta falsi ismu Bar Ġesu u beda jħinder jaħu jwaqfu mill-isma l-Vanġelu. Mbagħad Pawlu qallu ja raġel ħażin ara ħatama issa. Those days are coming. Actually, to be honest, I believe they never left. We simply lost our level, not God. Amen. Fl-iskrittura vera l-Knisja kienet persekwitata, però jekk taqra l-ewwel paġni, jekk speċjalment taqra l-ewwel 5 kapitlu tal-Atti, id-dinja kienet tibża mill-Knisja. X'tilfet il-Knisja? Tilfet il-boldness, tilfet il-qlubija, il-qalb tal-iljun. Għax tant smajna li Ġesu sallab ma' salib. U tant għanna forsi well-meaning fl-istess ħin povri li l-ħin kollu Ġesu jattribuxxuh ma jawba Ġesu fil-maxtura. Jew Ġesu fuq biċċa għawda. Imma ma ħafna m'għandhomx il-kunċett li Ġesu Kristu warew jirrenja. Għalkemm forsi semawha u forsi jabli jafuha, imma mhux fuq dak jiffukaw fuq Ġesu li mhu kapaċi jagħmel xejn fuq salib. Issa mhux qed inkun insultattiv, Ġesu vera ġabinna s-salvazzjoni fuq is-salib, imma li kieku baqa' fuq is-salib kieku ma kienx tiġi salvazzjoni. Is-salvazzjoni ġiet għax ħareġ u għamel fuq is-salib. Halleluja. Amen. Ifhmuni sew. All right, mhux qed ngħidilkom li s-salib ma jiswa xew, far from it. Tkellimt kemm il-dar magħkom fuq il-qawwa tas-salib ta' Kristu u l-qawwa tad-dem ta' Kristu. Sew anke meta nitqarbnu nfakru il-mewt ta' Ġesu. Hemm ħafna qawwa f'dik il-verità. Imma l-verità l-oħra li aħna naduraw il-Kristu re u mhux Kristu bambin, nesewwa ħafna Kristjani. U anke xi wħud li avolja jsejħu evanġeliċi u pentekostali ta'. Forsi l-maxtura l-bambin fid-dar għadhom ma jagħmluhx, imma hawnhekk għadu l-maxtura. Kif jaħsbu, kif jaġuxxu. Għax meta inti għandek mexxejja li jmexxu knejjes u suppost xjuħ fil-mulej u jgħidulek jibżaw, joqogħdu attenti kif jitkellmu. Le, all right, toqgħod attent fis-sens li ma tkunx rude, ma tkunx insultattiv. Qed tifhem, aħna m'għandniex nitkellmu bħad-dinja, jew ngħidlek bombok, jew nidajlek, jew noffendik, aħna m'għandniex nagħmlu dak, imma li nkellmek dritt, bla kantunieri, bla biża' u qalbini u bil-kuraġġ ta' kiva.
Qed tifhmu differenza? Amen? Halleluja. Għalhekk inti għandek kull rispett, toħdunix ħażin. Ħafna drabi meta jitkellem il-Papa dejjem jaċevola, dejjem jilaq. Li ma apostlu qed jirrepreżenta. Number one li suppost jirrepreżenta l-Kristu. Imma kif dejjem taraw jagħmel kompromessi. Il-Papa da dan iż-żmien hija kien. Hemm affarijiet li naqbel miegħu, imma ħafna drabi naraw u anke isfitu, papitu, assissin u anke pastors, tara ma tbux taħsbod ngħidilkom xi denominazzjoni waħda biss. Fejn jilaqu. Fejn nipprovaw nagħmlu ħabib ma' xitan, ħalli x-xitan ma joqgħodx itellefni, ma joqgħodx idejjaqni. Darba xi ħadd qal li ma nsemmuhx ħalli ma jiġix kontra. Inti rajdi. Inti taħseb li jekk ma semmiħ xi ħalik bil-kwid ġifieri iżda. Kemm hawn nies well-meaning ma fjakki. Għadhom in-naġa jieħdu pjaċiri mel-suwa, imma dom qatt ma ntaqgħu mal-iljun. Għax il-bniedem Kristjan għandu lubija bħal iljun, mhux bħal naġa. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. X'jagħmilna qalbina? X'jagħmilna qalbina? Morru fi ktib ta' fetilkom biex imorru l-ewwel, fl-ewwel Ġwanni 4 vers 17, isimgħu kemm sabiħa din. Grazzi mulej. L-imħabba ssir sħiħa fina. Meta aħna nqawwu qalbna. Inqawwu qalbna. Dik l-iskrittura tfisser li tkunu qalbina, li tkun koraġġużi. Aħwa jekk jiena u inti ngħixu fi Kristu, jekk jiena aħna nafu ta' min aħna, taf ta' min int, ma titkellimx l-istess. Titkellem bħalli kieku Malta tiegħek. Għax bil-ħaq ekki. Malta mhux tad-demonju ta' Malta tiegħi u tiegħek. U dak li għandu d-demonju bħalissa għandu taħt idejh, għas-saraqa minn taħt idejk. Għax il-Bibja tgħidlek li n-nazzjonijiet huma kollha tal-mulej. U l-poplu Alla li suppost jaġixxi bil-lubija, bil-boldness, bil-kuraġġ, dak li saraq l-inna, aħna suppost noħdulu naħtfulu lura. Amen? Halleluja. U l-mħabba ssir sħiħa fina meta aħna nqawwu qalbna għal-jum il-ħaq. Għax saħansitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Aħna sirna bħalu. Jekk intom taqraw pereżempju anka Ġwanni, naraw Ġesu xi kultant jitkellem qisu ħaruf, però jitkellem bħal il-jum. Kien Ġesu li daħal fit-tempju qalbilhom il-mwajjed kollha, ma nsulenthomx, ma l-verità qalila. Meta naraw l-apostli fl-atti tal-apostli jippritkaw qatt ma jru jew insulentaw jew qalalu l-ħama fuq missieru li mietlu jew ammu li metitlu. Le. Imma l-verità qalilu brasu molijan spalleħ lura u fommu miftuħ beraħ. Bla biża, biqlubija. Amen. Halleluja. Min meta aħna naġixxu bil-qlubija, bla biża, ingredient li huwa tant importanti f'dawn iż-żminijiet. Intom qed tiddunaw li qed jiżdied il-bullying kontra l-Kristjani. It's about for the lion to rise up. Huwa żmien li l-iljun u jieqaf jaġixxi bħal naġa. Amen. Jekk inti trid ikollok ma jrid ikollokx biża' quddiem il-bniedem, jrid ikollok il-biża' quddiem Alla. Il-bniedem li għandu l-biża' Alla ma jibża mill-ebda bniedem. Il-bniedem li jibża mill-bniedem ma jaqaf qatt quddiem Alla.
Jekk inti kapaċi tieqaf għal mulej, ma tibżax titkellem għal mulej, Alla jwedek li inti qatt m'inti ħad tieqaf waħdek għax hu ħajkun miegħek. Halleluja. Grazzi Ġesu. Lili mhux l-ewwel darba jajruni, illum drajta. Issa xi ħadd għadu kif bat post u verament ħassejtni onorat. Battili sis? Battili? Fej battili? WhatsApp jew Messenger? Messenger, mela ħan iċċekkja waħda malaj. Araw x'qalu fuqi. Jaqgħad tamberkin. Alleluja. Ħadd pjaċir ta'. Mela f'Malta dal-aħħar tafu li għamlet naqaxita u ħsibna ħaner u ħsibna ħlaqar tad-dinja. Insomma. U praise God. Assoċjawni lili. Mela, miex insiba sister really. Fej batti li sis. Ġibalaw. Unek, kara. Ovvjament m'intox ħatarawa, imma għalu kara, meta tara l-wiet ta' Birkirkara merreq u tista' tammek lin-nies fih. U l-istampa tiegħi. Din hija ċajta profetika. Qed nagħmel avviż fuq YouTube u televiżjoni biex kif jera il-wiet u dakinhar xi ħadd jiġi tagħmel tiċċempilli mal-aktar fis possibbli. Let's make this come true. Let's make this come to pass. Nixtieq nagħmel xi ħadd fil-wiet ta' Birkirkara. Pero ħanidkom xi ħaġa oħra profetika. Għaw xi ħadd għaw xi ħadd għadu ma tammitx, għal idek, ma għadib. Tixtieq li tagħmel fil-wiet ta' Birkirkara? Tibżax ma tantx ħandumu, mhux ħanem bżonn id-diluvju tal-mulej. Naqqax xi ta' Malta mal-arja, ġifieri lesti ruħek malaj, ġifieri ftit jiem oħra ħanamduk sis. U brother hemm wara ħanamduk mhux privileġġi. Ħanejlek Malta kollha sir taf. I'm telling you seriously, with every inch of my being, irrid nammet il xi ħadd fil-wiet ta' Birkirkara. Bis-serjetà ngħidilkom. Kemm hawn minnkom hawn xi ħadd li għadu ma tagħmilx għandu l-gazz li jagħmilha. Praise the Lord, hallelujah. Thank you Jesus. Mela qed ngħidilkom, qed nagħmilkom announcement, il-mamudija li jmiss ħajkun il-wiet ta' Birkirkara. Hallelujah. Imma ħanajdilkom kemm hija profetika dik. Tidnejdilkom kemm hija profetika dik. Mela fit-2000 and xi 2002 xi ħadd li ġi River of Love, il-familja tiegħu darba kienet kollha ta' ħajthom il-mulej, kellu viżjoni minn il-mulej. U fil-viżjoni qal li rajt di qabel ma konna bdejna River of Love. Għal rajt xmara timla t-toroq kollha ta' Malta. Għallu li l-ek rajtek f'dik xmara fit-toroq ta' Malta. Xmara ta' mħabba, River of Love. Pero xi ħaġa oħra wkoll xi 3 snin ilu kelli ħolma jiena fejn rajt xmara kull triq f'Malta mimlija baħar. That's prophetic. Dak iċ-ċaj jaf li Alla żoħ biex jagħmel dik il-post. Alleluja. Di fuq l-news ma tiġi żgur. Isma' in-nies aħna tiġa jafu li aħna differenti u radikali, ejja ntuhom raġun għalfejn jemnuha. Mela naħarbuha, aħna x'għedna kif għandna. Il-bniedem ġust għall-bini bħal miljun. Halleluja. Grazzi Ġesu. U għal dawk li qed jgħidu li ma x'għandu x'aqsam il-baħar. Hemm is-sila jien ukoll. Liljun tal-baħar ukoll. Amen, amen.
Alleluja, glorja l-mulej. Mela, ħankomplu. Mela aħna qalbina bħal Ġesu. L-Iskrittura tgħidilna għadna farajni għal Ġwanni 14 li aħna għal lubna qawwija, qalbina kuraġġużi bħal Ġesu. Infatti fl-Iskrittura tgħidlek f'Mattew kapitlu 21, vers 23, Mattew 21 vers 23 u hemm ħafna passaġġi oħrajn bħala f'Luqa u f'Mark. Fejn ir-reliġjużi, kulħadd jgħid ir-reliġjużi, meta raw il-Ġesu jitkellem b'ċertu qlubija, ċertu boldness, x'qalu? Dan min jaħseb li hu? Laqas jafu li l-istess nies li għajru l-Ġesu mid-der għandhom ir-relatives tagħhom, il-qrabat tagħhom jgħixu Malta, għax l-istess jgħidu li min taħseb li jint. U jina jgħidilhom jina waqaft naħseb, jien ċert, m'għadniex naħseb. Amen, m'għadniex naħseb, ċert li jien dak li Alla jgħid li jien. Jien għandi dak li Alla jgħid li jien għandi. Jien kapaċi għal dak li Alla jgħid jien kapaċi. Amen, halleluja. Gloria lil mulej. Amen. Gloria lil mulej. Imma interessanti min kalla ddejqu l-lubija? Il-bnidem reliġjuż. Il-bnidem reliġjuż ma jifhimx il-qlubija. Il-bnidem reliġjuż jikkritika lil xi ħadd li jitkellem bil-boldness u jista' jkun well-meaning, mhux ngħidlek neċessarjament imur l-infern imħabba fek, imma l-bniedem talla vera waħda mill-karatteristiċi tiegħu huwa qalbini. Ma jibżax. Jitkellem dak li hu, jitkellem dritt, jitkellem apert bħal Ġesu. Aħna ma mmorrux noqogħdu nieħbew x'ngħidu, aħna nitkellmu pubblikament. Amen, bla biża. Amen. Jekk inti għandek xi biża, by the way, il-kontra tal-qalbini huwa l-coward. Il-ġifa. Ismawni. Alla xi darba ċanfar il xi ħadd għax kien qalbini. Imma la ċanfar il xi ħadd għax ikun ġifa. Mhux tal-li ċanfru, tal-li wissieħ li hemm ukoll il-periklu tat-telfin għalih. Għaliex taħseb li Ġesu jgħidlek jekk intom ma tibżawx titkellmu għalija qudiem din il-ġenerazzjoni perverża, żgur għal Malta fit-2020 kienet jgħid żgur. Jiena wkoll ma nibżax u ma nistħix nitkellem għalik qudiem missieri u l-anġel tiegħu. Halleluja, għaliex għax Alla jrid li aħna nkunu poplu qalbini, poplu bil-kuraġġ, poplu bla biża. Alleluja, once again, tħallax li meta bniedem tajru jew toqgħod tinsulun taħtak ma mhux minn Alla, imma nitkellem dak li hu u tgħidlu dak li black fuq on white, dak huwa dak Alla iva. Amen? Halleluja. Grazzi Ġesu. Glorja lilek ma naqdis. Min fejn tiġi l-qlubija? Min fejn jiġi l-kuraġġ? Min Alla tiġi ovvjament. Tiġi li kollok relazzjoni ma' Kristu. Tiġi għax inti taf li hemm xi ħadd warajk fuqek ikbar minnek jibbekjak. Infatti eżis aħwa, jekk intom tindunaw fit-Testament il-Qadim kważi xejn ma tissemma l-kelma fidi. Ġiluna tajtu għadi? Il-kelma fidi tissemma fit-Testament il-ġdid l-iktar, mhux fit-Testament il-Qadim. Kważi ma tissemmix fit-Testament il-Qadim fidi. X'jissemma minflok? Kuraġġ, qalbini. Il-bniedem li huwa mimli fidi huwa l-bniedem qalbini. Għaliex Alla jgħidlu lil Ġoswe la tibżax, għamel kuraġġ, kun qalbini għax jien miegħek u la dewwa ta' qudiemek jridu jaqgħu mhux għax għalik, imma xina warajk. Halleluja. Għaliex Mosè meta l-ewwel kien beżan fid-deżert, imma mbagħad Alla qalu tibżax, qalu jiena ħankun miegħek u mar jiffaċċja l-ikbar awtorità fid-dinja, Faraun. Għaliex Alla 12 persuna beżajn magħluqa f'kamra, Alla biddilhom u marru jxandru quddiem l-imperju kollha tad-dinja u dawk it-12 waqqgħu imperu sħiħ, l-akbar imperu li qadder fid-dinja, l-imperu Roman. Think about it. That's not the religion we see in Malta.
The river of love we have a glimpse. ħalla ma ngħidilkomx wasalna. Number 1 mhux vera ma nkunux wasalna. Imma that's our path. That's our destiny. Dak huwa l-wirt tiegħi u tiegħek. Hallelujah. Grazzi Ġesu. Tkunx coward, tkunx ġifa. Għaliex Ġesu jgħidilkom jiena ħamur fis-sema imma ħanibatkom għax l-awtorità li ġiet mogħtija lili jien nagħtiha lilkom. Mattew 28 minn vers 28. Ġesu fi Ġwanni kapitlu 20 vers 21 jgħidilna wkoll bħalma l-missier bagħat lili. Hekk jien nibgħat lilkom. Ftakkar li Ġesu huwa ħaruf imma wkoll il-jun. Ġesu malumli, kulħadd jgħid malumli, aġixxa ta' ħaruf. Mal-gburi aġixxa tal-jun. Mar-reliġjuż aġixxa tal-jun. Għalhekk meta ġieli jiena mort fuq programmi bħal Xarabank, nitkellem mhux għax nitkellem b'supervja jew għax rabja, jiena ħanira b'kull rispett. Jistgħu xi morru kollha l-infern. Jiena ma ħanetlef xejn. Xi jidħolli u joħroġ li. Għaliex, imma nemmen li jiena mażul minn Alla, int mażula minn Alla, sewwa int midluk minn Alla, l-Ispirtu tal-Alla jammar fik, li l-jun ta' tribu ta' Ġuda jammar fik, Alla qiegħed warajk u inti tista' titkellem biqlubija u tgħid l-affarijiet kif huma. U taf li ħad tirfes ma ta' kallijiet, imma dak huwa d-destin tiegħek li tirfes il-kallijiet. Bil-fors. Meta inti senna, inti pereżempju dil-ġimgħa ma morna nitkellmu ma' ċertu nies ta' ċertu livell ta' awtorità f'pajjiżna. Tlabna. Ma wieħed tkellimna bħal ħrief, sweet. Ma l-oħra, għalkemm tkellimna sweet, però f'daqqa waħda, ovvjament, jiena waħda mill-affarijiet li nobgħod huwa l-gideb. Ħafna, l-gideb jien nobgħodu. U inti ma tistax tiskopri l-verità jekk l-ewwel ma tobgħodx il-gideb. Jgħidu min jgħidu tiġi minn fejn tiġi. Sewwa tittobgħod il-gideb. Imma il-moment li bdejt nitkellem jien b'ċertu boldness, mhux rudeness, boldness. Immanifestat. Mhux ovvja. Għalfejn niċċessa. Jien ma ċċessajtx l-immanifestat. Għaliex? Għax id-dawl espona id-law. Halleluja. U kellna manifestazzjoni. Dak li ġara, I wasn't surprised a bit. Jiena mill-lat spirituali, seta kien hemm l-infern ġo dik il-kamra, kont lesni nidblaħħom kollha. U ma ħassejtniex qatra intimidat, laqqas qatra. Ara li jgħidu li ħafna affarijiet imma qatt ma qalu li giddib. Jistgħu jgħidu li dak jaħseb li hu xi ħaġa. Għidilhom, pox tgħidulu jekk dak ma jaħsibx li hu, jaf li hu. U l-konfidenza biex jekk inti taħseb li għaxina mkabbar l-far from it, pero nafta min jien. Mux għaxina konfidenti fija, konfidenti fih. Halleluja. Għattifmu għahwa? Dak huwa int. Meta titlob fuq il-nis għal fejqan, ma tistax titlob bil-biża, titlob mimli fidi, bil-kuraġġ, bil-qlubija, taf li Alla tjibbekjak u dak il-persuna ħajfiq, dik il-marda ħatitlaq. Meta tkeċċi xjaten, ma tistax titkeċċi xjaten bil-biża, tkeċċi xjaten bil-qlubija, bil-kuraġġ għax taf li Alla huwa miegħek, l-Ispirtu tal-Alla li qajjem il-Kristu mill-imwiet jammar fik. Halleluja. Grazzi Ġesu. Dak huwa l-Kristjan. Dan huma l-Kristjani li skont l-Atti tal-Apostli kapitlu 4 vers 13, meta raw l-Apostli, in-nies tar-raħal taf x'ibdew jgħidu, daw ma nafu daw li ma marru skola, nafu li mhumiex malmin, imma kif qed jitkellmu din il-qlubija kollha li għandhom, nafu għal xejn jitkellmu hekk. Daw mhux dawk li jagħmluha ma' Ġesu. Smajta minn fejn tiġi qlubija?
Jekk tagħmilha ma' Ġesu, tinsa li int m'intix hu. Naf issa r-reliġjużi bħalissa bdew jollu għajnejhom. Mela jekk inti tgħid li jien Kristjan xi tfisser qalbi. Il-kelma Kristjan tfisser jien niġbaħ il-Kristu ta' mhux jien agħmur il-Knisja. Naf li minix Ġesu Kristu li twilet Nazaret u fdejt id-dinja, imma jiena u int suppost nisbħu lilu f'duq din da. Meta x-xitan jara lilek qed jara lil Kristu ieħor. Għalhekk joħroġ, għax hu jgħidlek inti x'awtorità għandi. Inti m'għandekx awtorità f'ismek, awtorità huwa biss f'ismu. Qed tifhmu? Halleluja. Grazzi Ġesu. Aħna nirċivu l-qawwa ta' qlubija, praise and worship team, please come. U meta aħna nitkellmu mill-mulej, ovvjament nirċivuha x'aħna nafu minn aħna fi Kristu, nafu xwir tagħna fi Kristu Ġesu, nafu bħalma tgħidlek pereżempju fil-ktieb tal-Lut kapitlu 10. Tgħidlek għamlu l-qalb għax dak li wegħdkom huwa fidil. Amen. He who promised, tajtilkom ukoll fil-ktieb tal-Lut kapitlu 4, vers 14. U f'postijiet oħrajn, ejja quddiem it-tron tal-grazzja bil-qlubija. Inti taf xi tajt. Ġifieri ejja quddiem ir-reliġjuż mhux ħajfhem għadej, all right? Jiena meta mort quddiem missieri, ma kontx nibża approach għal missieri. Inti tibża approach għal missieri? Jekk inti tibża approach għal missierek illum, jew għandek ibnek jibża approach jak, ir-relazzjoni tiegħek mhux qiegħda sew żgur. Imma jiena l-missieri tad-dinja qatt ma kont nibża approach jak. Alla tgħidlek u liedi, m'għandekx għalfejn tibża approach jani, ejja qudiemi biqlubija. Għax jinxer id-demmi għalik. Id-demm ta' Ibni Ġesu Kristu ġie mxered għalik biex inti tista' tiġi qudiemi biqlubija, bil-kuraġġ, bla biża'. Gloria lil-mulej. Halleluja. Grazzi Ġesu. Halleluja. Meta inti tedixxi bil-qlubija, taf xi qed tagħmel? Tkun qed tpoġġi lil Alla on the spot. Ħanerġa' ngħidha di. Meta jiena u inti naġixxu bil-qlubija, tkun qed tpoġġi lil Alla on the spot. Meta inti taġixxi bil-biġa, inti qed taħseb li inti on the spot. Wow! Aħna nafu li Alla li jista' kollox. Aħna nafu li m'hemm xejn possibbli għal Alla. Mela għalfejn nibża. Għalfejn nirtira. Nibża u nirtira għax insejt li l-focus mhux fuqi, fuqu. Mhux jiena wett li jfejjaq in-nies, u wieħed li jfejjaq in-nies. Mhux jiena wett li noħroġ ix-xjaden, u wieħed li joħroġ ix-xjaden. Halleluja, mela l-konfidenza tiegħi fih u mpoġġi lilu on the spot, mhux lili. Kif ma tibżax passer, mela jiena noħroġ, mela x-xjaden joħorġu f'ismi. Xjaden joħorġu f'ismu. Qed tifhmu? Meta jiena darba kont fil-kamra tiegħi u ħassejt preżenza diabolika, ma għadx nitattata. Qamt mis-sodda u bdejt nimmarċja u ndur mal-kamra tas-sodda mad-dar bħal liljun. Amen? Biex jekk ikun hemm xi ħadd jew xi preżenza, bil-fors ikollha titlaq. Amen? Meta aħna nitolbu fuq il-morda, nitolbu bil-qlubija, bil-kuraġġ, bil-fidi, għax aħna nafu li Alla wejjat. Qed poġġi lilu on the spot. Alleluja ħwan. Grazzi mula qaddis. Gloria lilek Missi qaddis. Halleluja. Il-lejla waħda mill-affarijiet li inti tittamel biex inti timxi fil-qlubija, number one, ovvjament għax m'għandniex ħin, żgur m'għandniex ħin biżżejjed biex nagħlimkom fit-tul min inti fi Kristu. Allora trid titgħallem min inti fi Kristu. Trid tinvesti tkun taf il-wir tiegħek ta' Kristu x'għandek fi Kristu. Però tfittex li kontinwament tqatta' ħin mal-mulej u timtella kontinwament bl-Ispirtu Santu.
Fil-ktib ta' Efesin kapitlu 6 vers 18-19, ejja nagħmlu hawn, ejja naqra wadi ħajja, ejja naqra waħa. Efesin 6. Efesin kapitlu 6, marru hemm malajja. Qabel ma nitolbu fl-imkien. Grazzi mulej, vers 18. Itolbu dejjem fl-ispirtu b'kull xorta ta' talbu b'kull ħtieġa. Isru fih bla ma tifqu u itolbu għal ħtiġijiet tal-qaddisin kollha. Itolbu għalija biex meta niftaħ fommi tingħatali il-kelma ħalli b'wiċċi minn quddiem dik il-kelma b'wiċċi minn quddiem ġifieri boldness, biqlubija, bla biża' inxandar il-misteru tal-Vanġelu. Li tiegħu jien l-ambaxxatur fil-ktajjen. Jalla jien nxandar inkun nista' nitkellem bla biża' biqlubija bil-kuraġġ quddiem b'wiċċi minn quddiem kif jien għandi nagħmel. Jiena u inti rridu nxandu l-Vanġelu bil-kuraġġ, bil-qlubija. Jekk inti jum li quddiem Alla, inti tkun qalbini quddiem l-għadu. Jekk inti tkun gburi quddiem Alla, l-għadu jafġek. Alla ma jgħidlekx biss kun umli, Alla jgħidlek kun umli taħt il-lid setana tal-mulej. Mhux kun umli quddiem l-għadu, quddiem l-għadu kun qalbini. Humble yourself under the mighty hand of God. Of course. But then when you're facing the enemy, the lion rises up. Il-liljun iqum. Il-marda hija l-għadu. Problemi fi żwieġ hija għadu. Problemi ta' finanzi hija l-għadu. Problemi fil-pajjiż tagħna, fil-liġijiet, fuq it-tfal, fuq l-ideoloġija, l-identità tal-persuna, dawk huma l-għadu. Id-demonju li jipprova jfarrak il-familji, in-nies, il-poplu dalla, dak huwa l-għadu. Halleluja. Lesti Jeżus aħwa? Il-lejla bħalma għamel Pawlu, anka fil-ktib ta' Efesin kapitlu 3. Ħanaqralkom di l-aħħar skrittura u nagħlqu. Efesin 3 marru hemm. Halleluja. Vers 12. Halleluja. Bih bi Kristu aħna għandna il-kuraġġ, il-ħila nersqu permezz tal-fidi tagħna fih. Ħana raħħilkom bl-Ingliż għax naħseb isba'. Verse 12. In whom, fi Kristu, we have boldness. Għanna qlubija fi Kristu. U għanna access and access with confidence through faith in Him. U għanna access fih konfidenza. Il-lejla l-mulejjet jgħid il-knisja tiegħu madwar id-dinja kollha u f'bla pajjiż. Knisja tiegħi għal dan iż-żmien inqajjimtek biex inti tkun liljun qalbini bħal liljun u la tibżax quddiem l-għadu tiegħek għax jiena miegħek, jien warajk, jien nammar fik. Itlobni biex intik iktar il-boldness, itlobni biex iktar intik il-qlubija, itlobni biex intik iktar il-konfidenza. Pawlu talab għalija. Anzi, Pawlu għalina wkoll biex nitolbu għalih biex kollu il-qlubija. Imma meta inti tiftakar inti ta' min int u min jammar fik tgħix bla biża' u tgħix bil-qlubija. Alleluja. Grazzi mulej. Amen. Għatu ċebxi pal Ġesu. Jekk inti l-lejla qiegħed hawn tgħidli passerina l-lejla l-ewwel darba nixtieq nagħtik ħajti lil Ġesu. Inti dil persuna u xi ħadd il-lejla l-ewwel darba dik qatt ma tajt ħajtek lil Kristu u l-lejla l-ewwel darba tixtieq tagħtik ħajtek lil Kristu għal idejk hawn xi ħadd hawn? Hawn xi ħadd hawn? Anyone here?
Lift up your hand. You want to give your life to Jesus for the first time. Ġesu jħobbok, Ġesu metalik fuq is-salib u permezz tal-mewt u l-qawm inti jew inti tista' tkun salvat. Jekk inti għadek qatt minti ma salvajt, jekk inti qatt ma tajt ħajtek il-Kristu, dan huwa l-mument tiegħek biex tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu, tkun salvat, imwieled minn ġdid u verament tirċievi l-qawwa tal-mulej fuq ħajtek u jkollok qlubija. Għaw xi ħadd illum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għal idejk bla misħija. Anyone here for the first time you want to give your life to Jesus for the first time? Lift up your hand. Anyone? Tittati ħajtek il-Ġesu. Kulħadd iqum bil-wif. Everybody stand up. Everybody rise up. Ħanitolbu ma' nies tal-YouTube, tal-Facebook u tal-televiżjoni. Jekk inti llum qiegħed l-ewwel darba tisma' dan il-messaġġ. Halleluja. Qed tisma' dan il-messaġġ illum għall-ewwel darba? U l-mulej mislek qalbek. Il-mulej mislek qalbek u l-mulej tkellmek il-lejla. U forsi smajta affarijiet li qatt ma kont tafhom qabel. L-ewwel net inti ma jistax ikollok qlubija u kuraġġ jekk ma jkollokx il-Ġesu. Għax bħalma smajt il-lejla l-qlubija, il-kuraġġ u li tkun bla biża hija x'inti taf li Alla jkun miegħek. U li Alla sejjaħlek u li Alla qajmek u li Kristu jammar fik. U llum inti għall-ewwel darba forsi tixtieq li Ġesu jiġi f'ħajtek u s-salva u jsir is-sit u s-salvatur tiegħek. Jekk dal-persuna janti, ejda talba warajja minn qalbek, ejda warajja minn qalbek issa stess. Kulħadd jista' dawk intom qegħdin hawnhekk, tistgħu titolbu dit-talba miegħi, jekk inti qatt ma tlab dit-talba fil-ħadd tiegħek itlobha miegħi issa stess. Ejdlu Missi Qadis, grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Nirringrazzjak mulej ta' ibnek. Nirringrazzjak Missier tal-Ispiritu Santu. Mulej, jina bidneb u għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Nitolbok Ġesu, aħfir li d-nobieti u aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Ġesu, inti taf kollox fuqi, m'hemm xejn moħħbi quddiem għajnejk. Illum ejja f'qalbi, poġġi fuq tron ta' ħajti u renja int fuq ħajti bħala sidi u bħala salvatur tiegħi. Millum il-qudiem mexxini fil-verità tiegħek, fit-triq tas-sewwa. U użani għal-glorja tiegħek mulej. Imlini bil-qlubija u bil-kuraġġ biex ma nibżax f'din il-ħajja. Imma f'din il-ħajja jiena ngħix għalik mulej u għal-glorja tiegħek. Ngħid le lix-xitan u ngħid le għall-pjanit jew fuq ħajti. Jiena ta' Ġesu Kristu għal-glorja tiegħek missier. Halleluja. Amen. Halleluja. Jekk inti qed talba llum għall-ewwel darba f'ħajtek, illum inti sir tal-mulej, salvat, imwieled minn ġdid. Ismek ġie miktub fi ktieb tal-ħajja. Issa kompli aqra l-Bibja, kull jum aqra l-Bibja, speċjalment it-Testament ġdid. Tkellem mal-mulej fit-talb, faħru ringrazzjah u tolbu dak li tixtieq f'ħajtek. It-tielet ħaġa, ix-xierek, ejja, River of Love. Ejja ntaqgħu magħna kull nhar ta' erba' u nhar ta' fis-seba' ta' filgħaxija, kull nhar ta' ħadd fl-10 ta' filgħodu. Komunità, knisja, fejn inti tikber, tissaħħaħ u tkompli tikber fil-qlubija u fil-kuraġġ fil-qawwa tal-mulej u skopri l-pjan Alla fil-ħajja tiegħek u dak li Alla għandu għalik. Pija, grazzi, God bless you u nispera naraw dal-waqt. Halleluja, grazzi mulej.